B'investiment ta' 3 miljun euro, il-kumpanija Maltija Hands-On li tispeċjalizza fil-qasam ta' telemetrija se tibdel binja fil-Mosta Technopark f'faċilità ġdida u speċifika għal bżonnijiet tagħha. Fi żjara fis-sit minn fejn bdew joperaw 3 xhur ilu, intqal li bejn l-2014 u l-2017 il-kumpanija rat tkabbir ta' 57% u qed tkompli tespandi s-servizzi tagħha. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Jeffrey Farrugia spjega li l-kumpanija topera f'bosta pajjiżi u f'pajjiżna titrekkja xejn inqas minn 15,000 vettura. Aħna waħlu apparat fejn apparat ikun jista' jagħti informazzjoni kif qed taraw tal-vettura xi tagħmel fejn hi, temperaturi, fuel, driver, any information that the fleet manager requires, aħna nistgħu nipprovdu dik l-informazzjoni. Hands-On huma responsabbli wkoll mill-proġett pilota li permezz tiegħu il-ġenituri jistgħu ikunu jafu x'ħinu li dom telgħu u niżlu mit-trasport tal-iskola. Is-Sur Farrugia spjega kif fil-binja l-ġdida li deskriva bħala ċentru ta' eċċellenza minn barra ċentru għal ħarsien ta' tfal, parkeġġ taħt l-art, akkademja, workshops u ċentru tal-kontroll se jkollha faċilitajiet oħra skont il-bżonnijiet tal-ġejjieni. Fosthom milli jkollna pereżempju car lift li nistgħu ntellgħu karozza kull solar għal żvilupp għal riċerka, ħajkollna anke helipad fuq il-binja biex nittestjaw ċertu xogħol fuq drones fil-futur u ċertu pjattaformi oħra li għandna ħsieb li nidħlu fihom. Is-suċċess tal-kumpanija spjega huwa frott il-ħidma innovattiva li daħlu għaliha fl-oqsma tat-trasport, loġistika u teknoloġija, l-impenn tal-ħaddiema mħarġa u l-għajnuna tal-Malta Enterprise u l-Malta Industrial Parks. Spjega li bl-espansjoni se jkomplu jsaħħu l-operat tagħhom. Aħna parti mill-commitment tagħna kien u jibqa' illi nkomplu nsaħħu l-operat, nagħtu iktar opportunitajiet lill-ħaddiema, nimpjegaw u nofru postijiet ta' xogħol u ovvjament inkomplu niżviluppaw it-teknoloġija tagħna. Il-Ministru Chris Cardona innota bi pjaċir kif kumpaniji tat-teknoloġija bħal din qed jikbru f'pajjiżna. Qal li l-Gvern jibqa' kommess li jagħti appoġġ lil dawn l-industriji biex jikbru u biex pajjiżna jkompli jiġbed leħ l-aqwa u l-aħjar fl-industrija biex Malta tkun nazzjon ta' livell dinji fejn tidħol it-teknoloġija diġitali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri faħħar lil Hands-On tal-viżjoni tagħhom li biha sabu posthom mhux biss fis-suq Malti imma saħansitra barra minn xtutna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.